L-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna ħalla pajjiżna New York u Ċili fuq xogħol assenjat lilu mill-Papa Franġisku. Fi żjara ta' xartijiem l-Arċisqof mistenni jinvestiga l-allegat abbuż sesswali minn saċerdot fiċ-Ċili u l-allegazzjonijiet li l-isqof ta' Osorno Juan de la Cruz Barros Madrid kien xut tal-abbużi. Monsinjur Scicluna mistenni jkollu n-numru tal-laqat privati u jirritorna Malta il-ħadd 25 ta' frar. L-Arċisqof se jmur New York qabel iċ-Ċili biex jisma' xhieda importanti wara li saret intervista mill-medja ma' vittma ta' abbuż sesswali li qal li kien bagħat ittra lill-Papa fl-2015. Fi sqarrija l-Uffiċċju Komunikazzjoni tal-Arċidjoċesi informa lill-medja li l-Arċisqof mhux pożizzjoni li jagħti kummenti jew wieġeb mistoqsijiet brabta ma' din il-missjoni. Fin-nuqqas ta' Monsinjur Scicluna, it-tmexxija tal-Arċidjoċesi ta' Malta se tkun f'idejn il-Vigarju Ġenerali Monsinjur Joe Gallia Kurmi.